F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għat-Trasport u l-Mobilità, Mark Anthony Sammut, huwa qal il-pjan tal-Gvern dwar it-traffiku mhuwiex wieħed holistiku u għalhekk mhuwiex ser iwassal għal maniġjar effettiv fis-sistemi tat-traffiku. Il-Gvern stess m'għandux targets, m'għandux miri ta' kemm dawn il-miżuri ħajkunu effettivament qegħdin inaqsu karozzi mit-toroq tagħna. Għal ukoll is-soluzzjonijiet proposti huma effettivi biss fl-immedjat u ma jrendux soluzzjonijiet fit-tul. Huwa kritika kif il-pjan ta' riċerka li kien tħabbar b'tant pompożità dwar il-vijabilità ta' sistemi ta' metro sewa 2 miljuni biex issa xorta mhuwiex ser isir. Ikkritika kif m'hemmx pjan ta' azzjoni dwar it-tisjien ta' sigurtà fit-toroq. Filwaqt li qal il-Partit Nazzjonalista ilu jipproponi miżuri bħal vapur tal-merkanzija l-Għawdex, it-tfassil ta' strateġija tal-mixi u l-ġbir ta' skart finijiet li ma jkunux traffikużi bħala soluzzjonijiet alternativi biex inaqsu traffiku. Ix-Shadow Minister għal-Fondi Ewropej u Sport David Agius qal li l-Gvern ma konsultax ma dawk li jħobbu l-isport bħal motorsport, ċiklizmu u karozzi antiki. Dwar karozzi vintage u għal il-Ministru ta' Trasport Chris Bonnet kellu jammetti li l-idea li jbiddel l-iskema tal-karozzi vintage kienet waħda li ma tagħmilx sens u kellu jmur lura fuq dak li qal 5 tim ilu. Ikkritika wkoll kif ħdan Transport Malta qegħdin jingħataw promozzjonijiet biss lil dawk li huma tal-qalba u qrib Kastilja, filwaqt l-awtorità tilfet nies li huma kompetenti għax qal li ma jifilħux jaħdmu ma' min ma jimmeritax li jmexxi.